Kienu diversi l-persuni li rringrazzjaw lill-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għall-inizjattiva li ħa biex il-poplu jingħata lura l-flus li qed jinsteraq mill-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Waqt li kien qed idur il-monti tal-Birgu it-tlieta filgħodu, Bernard Grech waqaf jitkellem mal-bejjija li kienu armati b'xogħolhom u ma' dawk li kienu qegħdin jixtru. Għadd ta' persuni li tkellmu mal-Kap tal-Partit Nazzjonalista faħru l-inizjattiva tal-Partit li kompla fuq proċess li nbeda snin ilu. Bernard Grech jispjega kif dan il-proċess intlaqa tajjeb ħafna mill-familji Maltin u Għawċin. Kien hemm reazzjoni pożittiva ħafna, il-poplu qed jifhem u llum jinsab konvint il-qiegħed jinsteraq kull darba li jirċievi kont tad-dawl u ilma u għalhekk in-nies qiegħda biħġara tikkomunika magħna mhux biss ġiet id-dar ċentrali imma qegħdin ukoll issa jikkomunikaw magħna b'kull mezz inkluż fil-portal li aħna nidejna biex jidħlu anke hemmhekk jaċċedu u jirreġistraw sabiex inkunu nistgħu nikkomunikaw magħhom u nitkellmu dwar din il-kwistjoni biex bekk inħejju ruħna ħalli meta nkunu fil-gvern, gvern nazzjonalista ġdid ikun jista' jagħti lura lil Maltin u l-Għawċin kollha dawk il-flus illi nsterqu lilhom fil-kontijiet ta' dawl u ilma fl-aħħar 8 snin taħt Gvern Laburista ta' Joseph Muscat u Gvern Laburista ta' Robert Abela. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li dan huwa proċess li għadu għaddej u li fil-jiem li ġejjin se jkompli wkoll fil-Gżira Għawċija. Anki Għawdex se nkunu qegħdin kif diġà ħabbarna nhar il-ġimgħa li ġej fis-Sannat se nkunu qegħdin nilqgħu reġistrazzjonijiet fil-għaxija ta' dawk l-Għawċin kollha jew dawk il-Maltin li għandhom postijiet Għawdex ħalli jkun jistgħu jiġu hemmhekk huma wkoll ikunu parti minn din l-iskema illi aħna rridu biex nkunu nafu eżattament minnu interessat ħalli jikkomunika magħna biex ikun jaf kemm ukoll qed jinsteraq kuljum mill-kontijiet tad-dawl tal-ilma. Tul din iż-żjara fil-Kottonera, Bernard Grech kien akkumpanjat mid-deputat nazzjonalista Stephen Spiteri kif ukoll mill-kandidati Leon Xiberras, Doris Borg u Bernice Bonello. L-inizjattiva tal-Partit Nazzjonalista waslet wara l-konferma tal-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali li r-rapport tiegħu li ġie leaked lit-Times jitkellem dwar diskrepanza ta' miljuni ta' euro fil-kontijiet serq mill-bwiet tal-familji Maltin u Għawċin. Minkejja li fl-2018 il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Joseph Muscat kien wieħed li t-taħwit fil-kontijiet kien se jiġi rranġat, gvernijiet Laburisti kemm taħt Joseph Muscat kif ukoll taħt Robert Abela baqgħu jibagħtu kontijiet ħżiena u l-poplu baqa' jħallas għall-inkompetenza tal-gvern.